7 ta' Awwissu San Gaetano saċerdot għex bejn l-1480 u l-1547. San Gaetano twieled f'Viċenza, l-Italja, minn familja sinjura u nobbli. Fl-1504 meta kellu 24 sena irċieva id-dottorat mill-Università ta' Padova. Irritorna Viċenza u sar senatur, iżda beda jħoss li għandu jservi lill-Alla aktar mill-qrib. Fl-1506 mar Ruma, hemm daħal fil-konfraternità tal-Imħabba Divina li jenitu ħafna biex jissaħħaħ fis-sejħa għas-saċerdozju. Sar qassis fl-1516. Fl-1518 mar Viċenza biex jassisti lill-ommu li kienet qed tmut u wara li amministrala is-sagramenti mietet f'idejh. Viċenza sar membru tal-Oratorju ta' San Ġilormo u intefa' bruħu u b'ġismu idur bil-morda inkurabbli. Fl-1520 mar Verona fejn waqqaf oratorju simili. Wara 5 xhur mar Venezja fejn beda jaħdem fi sptar ġdid tal-belt u tant ħadem fih li kien meqjus bħala il-fundatur ewlieni tiegħu. Fl-1523 telaq minn Venezja u mar Ruma flimkien ma' Ġwan Pietru Carafa li wara sar il-Papa Pawlu Erba' u żewġ assisin oħra waqqaf it-Teatini, kleriċi regolari, ġifieri saċerdoti li jgħixu flimkien taħt regola. Bħala l-ewwel Superjur Ġenerali intażel Carafa li qabel kien isqof ta' Kiti bil-Latin Teate, minn hawn ġej l-isem Teatini. Carafa kien irriżenja minn isqof biex seta' jingħaqad ma' Gaetano. Huma kienu jirrifjutaw benefiċċji u bla ma jittalba kienu jiddependu fuq id-donazzjonijiet volontarji li l-Providenza talla kienet tibgħat. Il-motto fuq l-arma tagħhom kien fittxu l-ewwel is-saltna talla. Fost il-pratiċi piji li tradizzjonalment ġew imxerda mill-kleriċi regolari insibu l-att erojku li bih wieħed iċedi mhux biss il-valur satisfatorju tal-opra tajba li jwettaq f'ħajtu iżda wkoll is-suffraġġi favur l-erwieħ tal-purgatorju. Meta fl-1527 Karlu V għamel straġi minn Ruma, it-Teatini li darhom kienet ġa imħarbta kellhom jaħarbu u marru Venezja. Fl-1530 Gaetano intażel superjur wara Carafa u dam it-3 snin ta' żmien tiegħu. Warajh reġa' intażel Carafa. Fl-1543 kien qiegħed Napli u biex jgħin lill-foqra waqqaf il-Montes Pietatis, il-bank tal-ħniena, minn fejn il-foqra setgħu jisselfu l-flus billi jħallu xi ħaġa bħala ran u wara joħduha lura. Dak li beda San Gaetano illum sar il-Bank ta' Napli. San Gaetano miet f'Napli fis-7 ta' Awwissu tas-sena 1547 fl-età ta' 67 sena. Ġie kanonizzat fl-1671 mill-Papa Klement X. Gaetano kien wieħed mir-riformaturi kbar Kattoliċi u ħafna mir-riformi li wettaq fil-Konċilju ta' Trentu kienu antiċipati minn San Gaetano u mqegħdin fil-prattika minnu ħafna qabel ma tlaqqa l-Konċilju. Waħda miż-żewġ parroċċi tal-Ħamrun hija ddedikata lill-Qaddies tal-Providenza San Gaetano Tajn. Din li ġejja hija parti mill-omelija tal-Arċisqof Charles Scicluna fil-parroċċa ta' San Gaetano il-Ħamrun 6 ta' Jannar tas-sena 2018. Id-devozzjoni lejn il-Verb inkarnat waslet lil Gaetano biex imur jitlob qrib il-maxtura ta' Ġesu. Imma kien konxju tad-djufija tiegħu, kien konxju wkoll tad-dnubiet tiegħu.
quddiem l-imħabba li wrieħ li mgħallem dejjem kien iħossu mhux żelanti biżżejjed. Għal ħafna snin jgħid ħallejt li l-imsejkna ruħ tiegħi tindarab ġerħat li fnew. Kont infisset u nagħti l-għala wisq lill-ġisem, lid-dinja u lill-għadu ta' ruħi. Meta naqraw dawn il-kliem ta' San Gaetano, nifhmu li qisna qegħdin naqraw xi kumment li nikdbu aħna fuqna nfusna. Meta aħna nersqu lejn il-qaddisin nagħmlu kuraġġ kbir. L-ewwel kuraġġ li nagħmlu huwa li nifhmu li huma m'għandhom l-ebda problema jistqarru id-djufija tagħhom. M'għandhom l-ebda kumpless żejjed biex jistqarru li huma midinbin u midinbin ta' vera. Mhijiex umiltà falsa din ta' San Gaetano, imma umiltà vera ta' bniedem dgħajjef li għandu bżonn jagħmel għażla. Id-deċiżjoni ta' San Gaetano aħna nafuha. Id-deċiżjoni ta' San Gaetano hija dik li ma jċedix quddiem id-djufija u d-dnubiet tiegħu u jsemmi id-dnubiet tal-ġisem, id-dnubiet tad-dinja, il-fatt li jċedi għall-għadu. X'inhu l-messaġġ għalina? Jekk San Gaetano konxu mid-djufija tiegħu, jkollu l-esperjenza tad-dija tal-wiċċ ħanin tal-mulej jiddi fuqu, inti wkoll, aħna wkoll kemm aħna, imsejħin biex nitpaxxew bil-ħliena u d-dija tas-sebħ tal-mulej fis-sagramenti, fil-qrar, fl-Ewkaristija. Aħna rridu nkunu bħal San George Preka, aħna rridu nkunu bħal San Gaetano li jindikawlna lil Ġesu, li nħarsu lejh u nilqawh mingħand Marija. Bħalma kien jgħid San Ġwan tas-Salib, jekk inti tilqa' lil Marija, hi tiġi għandek, toqgħod għandek u ġġib magħha lill-Verb inkarnat, il-kelma ta' Alla magħmul bniedem. Għalhekk ejjew nilqgħu lil Madonna hi u tagħtina lil Ġesu u nitolbu l-interċessjoni ta' San Gaetano biex dak li għadda minnu u li kkonvertih inqum u għalkemm ma jistħuqlix jiena nkun għaddej tas-sit umli tiegħek. Aħna wkoll nkunu għaddejja tas-sit umli tagħna għax nafu li għafdanna teżur kbir, nafu li l-ġarar tagħna tal-fuħar imma għalina biżżejjed il-grazzja tiegħu. U int kemm temmen fil-providenza divina? Kemm hi kbira l-fiduċja tiegħek f'Alla? Inti tħalli lil Alla jużak biex inti stess tkun providenza għal ħaddieħor? Talba mill-liturġija tas-Sijat. O Alla, inti tajt lis-saċerdot San Gaetano il-grazzja li jgħix ħajja bħal tal-Apostli. Għamel li aħna bl-eżempju u t-talb tiegħu inqedu dejjem fik it-tama tagħna u qatt ma nieqfu nfittxu s-saltna tiegħek. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.